Il-eks sindku tal-Belt Valletta Alfred Zammit Hans li kien hemm min fil-Partit Laburista li ħadem kontri sabiex huma jerġa' jiġi elett bħala sindku tal-lokalità. U fil-fatt il-Magna ta' Kastilja għamlet minn kollox biex timbotta lil Olaf Mackay li jista' timexxi dan il-kunsill li diġà beda fuq sieq ħażina. Alfred Zammit ġie elett fil-Kunsill Lokali tal-Belt iżda ma ħarx il-pożizzjoni ta' sindku minħabba l-ammont ta' voti li ġab. Il-preżentatur Laburista jiddikjara mat-Times li mill-partit stess ħadmu kontri. Ma dan il-ġurnal, Alfred Zammit sansitra ta' xifem li kapaċi anki tlaq minn mal-Labor xaħġa li kienet ila tiċċirkola kemm fil-counting call dakinhar tal-voti kif ukoll fost il-Beltin fl-aħħar ġimgħat. Alfred Zammit kien ilu sindku mill-2019 qabel ħa taħt idejn jitmexxija Olaf Mackay meta ġie elett bi 32 vot bissa aktar minn Zammit. Mistoqsi għalfejn ma attendix il-ġurament tal-ħatra mal-kumplament tal-kunsillieri, Zammit qal li bekk seta' jwassal messaġġ quddiem il-fans li ma ħassux apprezzat mill-partit tiegħu stess għax-xogħol li huwa wetta. U issa l-kunsilli lokali bdew bil-ħidma tagħhom favur il-lokalitajiet fil-mont li kunsilliera kollha fil-Belt Valletta għandhom ir-rwol partikolari, inkluż il-kunsilliera nazzjonalisti, Olaf Mackay naqas milli jagħti mqardi kasseru wieħed taħt ir-responsabilità ta' Alfred Zammit. Id-diskwit fil-Labor qalb il-kunsillieri jeskala sew fl-aħħar ġimgħat fosthom bir-reżenja ta' kunsillier Laburista fin-Nadur u bl-iktar każ riċenti jkun dak ta' Birkirkara kif Jana de Bono Grek votat kontra r-rieda ta' Roberta Bela.